Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bond. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nel Acom, all'episodio ju jħorta podcast ta' sajan. L-lum għanna xaġa totalment differenti għalikom. Xi ħaġa li taf tkun kemm xi kontroversjali u anke forsi tdarras lil xi ħud mis-semja tagħna. L-iskop tagħna mhux inoħolqu xi kontroversja jew waqgħu r-reliġjon għandek, imma biex nanalizzaw il-każ ta' ġuża mifsud mill-lenti differenti. M'aħniex se nidħlu fid-dettall dwar il-ħajja ta' ġuża as such, minnu interessat hemm ħafna materjal online, speċjalment il-programm biografiji, li f'dan il-filmat li preparajna għalikom ser taraw diversi klips minnu. Fl-opinjoni tiegħi l-istorja ta' ġuża għandha ħafna similaritajiet ma' l-istorja tad-dea tal-Madonna ta' Fatima. Fejn mijiet ta' nies kollha jiddeskrivu li raw l-istess fenomenu tax-xemx iddur fuq anfisha jew timxi fis-sama. Fil-passat smajt ħafna spjegazzjonijiet tax setgħu wieħedra. Fl-opinjoni tiegħi ma tantx tinżil din kienet dik li tissejjaħ bħala mass hysteria, jiġifieri essenzjalment mijiet ta' nies immaġinaw xi ħaġa li qatt ma seħħet. Storikament, aħna bħala umani meta nesperjenzaw xi ħaġa li ma nistgħux nispjegawha, dejjem ngħidu li hu miraklu jew inkella l-volontà tal-Alla. Lanqas din l-ispjegazzjoni li ma tinżilli għax kien hemm ħafna okkażjonijiet fil-passat fej diversi avvenimenti ġew attribwiti lill-Alla, mbagħad skoprejna li jew fenomenu naturali jew inkella xi ħaġa li stajna nispjegawha mal-avvanz tat-teknoloġija. Personalment nemmen li dak li raġġuża mifsud ma kienx fenomenu naturali imma xi ħaġa teknoloġika. Speċifikament xi ħaġa teknoloġika li ġejja minn barra mid-din id-dinja. Ejja naraw l-ewwel biċċa filmat flimkien u nfhemkom wara x'għandi f'moħħi. Jiena kelli kontat kbir ħafna Madonna. Ix-xemx niżlet fuq dina, is-siġra tan-nasbli bdejt nara ħafna sjuħ kbar ta' xemx, raġġi ta' fidda u mżejnin qishom fuq il-vjola, fuq ir-roża. Qishom raġġi ta' ma nafx raġġi kienu, raġġi misterjużi. U mbagħad bdejt nara. Dak li tiddeskrivi ġuża mhux xi ħaġa unika li rati biss fil-ktieb Passport u Magonia ta' Jacques Vallée, hemm ammont kbir ta' testimonjanzi ta' nies li esperjenzaw dawl bl-istess mod ta' kif tiddeskrivi ġuża. Il-fenomenu ta' dawl huwa xi ħaġa rikorrenti ħafna fejn tħolla avvistamenti ta' UFOs. U ħafna drabi il-fenomenu juża l-immaġinazzjoni tal-persuna stess biex jieħu forma. Jien nifhem li dan isir biex min qiegħed jesperjenza l-fenomenu jarah bħala xi ħaġa familjari għalih u biex forsi ma jibżax minn dak li qiegħed jara. Li dan il-fenomenu jista' jaqra l-imħuħ u anke jibgħat messaġġi b'mod telepatiku hija xi ħaġa magħrufa ħafna. U se nsemmilkom żewġ episodji li tant huma simili sinċerament taħluni perpless. L-ewwel każ huwa ta' UFO li fin-94 niżlet ġo playground ta' skola żgħira fiż-Żimbabwe. Ixieren ta' tfal għalliema esperjenzaw dan l-avveniment mill-viġen ħafna u kollha kemm huma jgħidu li telepatikament irċevew l-istess messaġġ. Minix ser nidħol ħafna fid-dettall ta' din l-istorja x'hekk fiċċu online ħassibu ħafna u ħafna informazzjoni fil-mogħati tal-BBC u anke dokumentarji reċenti fejn jitlu ħafna fid-dettall u anke jerġgħu jkellmu lill-istess tfal bħala adulti. It-tieni każ huwa prattikament identiku dan seħħ f'skola fl-Awstralja fis-66. Kemm it-tfal u kif ukoll l-għalliema jiddeskrivu li dawn l-esser ikkomunikaw magħhom telepatikament. Kont hemm rajt bajnejja. U ma nistax ngħid li. Meta rajt, per eżempju, ix-xemx iddur. Ma nistax ngħid li jien. U rajt għaddur u taqgħod u taqgħod u taqgħod. Qed inġibha qudiem għajnejja. Ħaġa kbira, iddur, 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 iddur. Sakan waqfet. Quanti da kbira ta' nies,
rauta kraitien anaseps ed escolta mahana compresi in nefse sine sbolo e le nemno da crea e donna o li era sgore le menis andau che nes e sbella le malai shahada e mas con sfera. E io non ho colpa, che non c'è movimento, ma non è un colpa, vero? Io non sono vero. Io non ho sempre verissimo. E lì, vai a colpa, vai a simile grigiala, anche si bandohala. Dopo mi sa fare niente, le vedi, e ha fatto meno. Che si dice o minar conferma jena nħoss li kien hemm realtà u verità. Din il-ġrajja tax-xemx hija simili ħafna għall-ġrajja ta' misteru tal-Madonna ta' Fatima li proprju seħħet fid-29 ta' Ottubru 1917. B'kombinazzjoni, id-29 ta' Ottubru tkun ukoll id-data meta ġuża mifsud tidher fil-pubbliku għall-aħħar darba esposta fil-kappella ta' San Juan fis-Siġġiewi. Din il-klip partikolari li hija waħda mill-iktar affaxxinanti. Jekk għal ftit sekondi tneħħem imħokku spjegazzjoni reliġjuża u tanaliż l-fatti kif qegħdin jiġu rrakkuntati minn min kien preżenti, personalment għalija dan huwa avvistament ta' UFO. Li x-xemx li ċċaqlaq fis-sama hija xi ħaġa xjentifikament impossibbli u li kulħadd qiegħed jirrakkonta l-istess esperjenza identika teskludi l-fenomenu ta' mass hysteria fl-opinjoni tiegħi. Naf li forsi għal xi wħud hija xi ħaġa azzardata li ddefist UFO fl-istorja, għax bl-istess mod ta' kif spjegajt qabel fejn ma nifhmux ngħidu li hu Alla, jista' jkun li bl-istess mod fejn ma nifhmux ngħidu li alieni u UFO. Però hemm żewġ affarijiet li jġirruni naħseb li dan il-grupp ta' nies esperjenzaw xi ħaġa extraterrestri. Proprjament li jitama waħda minnhom hija spekulazzjoni minn naħa tiegħi. L-ewwel waħda hi li dan mhuwiex każ iżolat, imma kif spjegajt qabel ġrat xi ħaġa simili ħafna fil-każ ta' Fatima. Ħafna nies esperjenzaw jofus bħala ballun ta' dawl. It-tieni raġuni hija naqra iktar komplessa, għalhekk qabel nixtiekkom taraw dan il-klip li ġej. Mon naħdej il-vaska aħna għax importanti ferm li kien li jrid li tfiq minn dawlat li kellha tifla fuq moħħa. Kienu n-naħa tal-il hawnhekk u konna nattuhom bix-xar biex ma jidrux. Kienet ħafna sensittiva fuqhom. Ta' tliet snin kont ħattan speċjalista tal-ġilda u kien ħaraqhomla. Però bdew minflok marru bdew jikbru saru qishom tliet żbibiet propja ħdej xurxin. Għamiltilha l-ilma. U t-tifla marrirat l-ilma maħadix pieċir, għad l-ma kemmum dar-dar, u daw saru la bojot. Min bojot bdaw jitfarfru u laqqas biss marka ma fadal, la dak iż-żmien u laqqas illum qatt ma reġgħu ġew. Kont imbagħti bejn nieħri jiena u kien dejjem blukkjat, insomma, u dejjem buġeħ ta' ras u ddeċidejt li mmur l-isptar. L-ispeċjalista rani wara għamel l-appuntamentu mort. U għalli ħanejdlek, għalli għandek ħafna arnit. Għalli dan għalli bil-forz rridnom l-operation, għallu l-ġeħ li għandek ġa moħħok għaw, għalli blukkjalek is-sajnos kollha. Iddeċidejt li mmur il-Girgenti għax nemmen ħafna bil-Madonna u b'dak l-ilma li hemm li hemm il-Girgenti tant inħossni merekolus. U bdejt inxappa pin-nieħri u sakemm ġieni biex nerġa' mmur għall-appuntament biex għal l-ispeċjalista. L-axħar wieħed jiddeċiedek kux ħajja parani jew le. Għalli jisma, mort u rani, għalli jisma, għalli x'qed tagħmilhom nieħrek, qedlu ma qed nagħmilu xejn. U sejjaħ professur ieħor barrani u beda jkellmu bl-Ingliż u jiena nifhem naqra. Beda jgħidlu ara tarax bħali il-arnit qisu qed jixxef. Għalli x'qed tagħmilu? Qedlu ma qed nagħmilu xejn, qalli ma jistax ikun. Għalli ma laħja ħanejdlek, għalli inti mandek bżonna operazzjoniet, għalli ma marra fuqek, x-sar, x-miraklu, zgur. Bħiġaħt nimmaġra kom t-istaqsu biex xinġi għal da' z-żewġ testimonjanzi li rajna, u għadkom raġun. Ħalli prova naqsama bieċa biex xinkun kemm jista' jkun ċar u konċiż.
Il-fatt li UFO jarmija monta radazzjoni fuq in-nies li esperjenzawhom il-viċin jew fuq l-art tal-madwar huwa fatt li llum huwa rikonoxxut universalment. L-ammont kbir ta' testimonjanza ta' nies li soffrew radiation burns jew ħsarat mir-radjazzjoni huwa kbir. Dan mhux xi fenomenu li skoprejna ħissa. Manka stejra ntika ħafna fejt kul UFOs, issib l-ħafna drabi kien hemm xi forma ta' radjazzjoni involuta. Ma naħsibx li din jużawha bħala arma, ma naħseb li huwa byproduct tal-emissjonijiet tal-magni tagħhom, bħalma aħna l-vetturi tagħna jarmu CO2 u kimixi oħra mill-exhaust. Kien hemm każ fl-istorja medika fejn ammont żajjet radjazzjoni jista' jkun ta' benefiċċju għas-saħħa. Hemm diversi studji li nsabu online ta' kif il-mal li jkollu ammont żajjet ta' radjazzjoni jista' jagħti diversi benefiċċji għas-saħħa. Ħafna mill-każijiet studjati huma ta' postijiet fejn il-ġeoloġija nfisa' hija radjuattiva minħabba li f'ċertu postijiet fid-dinja uranium, radium u radon jeżistu naturalment fil-post. Interessant il-fatt li mhux kull tip ta' radjazzjoni ddum għal xiren jumijiet ta' snin bħalma smajna fil-każ ta' Chernobyl ngħidu aħna. Jekk pereżempju l-art ġiet ikkontaminata mill-element radon, dan kapaċi jiddissolvi u jispiċċa fix-xejn fi ġranet jew anke sigħat. Elementi oħra kapaċi jippersistu xhur u snin. Dejjem jiddependi mill-liem tip ta' radjazzjoni ġew ikkontaminati, l-ammont ta' radjazzjoni involuta, il-ġeoloġija nfisha tal-post u kemm tinħadem l-art li ġiet ikkontaminata f'każ li tkun xi ħalqa. Ħafna minnkom diġa qegħdin jobsru x'inhom il-konklużjonijiet tiegħi. Jien nemmen li meta taqgħet l-elementi kollha f'daqqa, x'esperjenza ġuża, x'raw dan il-grupp ta' nies u l-benefiċċji ta' dan l-ilma li donnu mażmin ma baqgħux effettiv, nasal għall-konklużjoni li dan kien fenomenu ekstraterrestri. Jiġifieri l-UFO li der il-ġuża ikkontamina l-art u l-ilma tal-madwar biżejjed li ġab dik in-nixxija ilma ftit radjuattiva li bi żmien inġar jew sfuma fix-xejn. Jekk tistaqsuni għaliex il-fenomenu għażel propju lil-ġuża u għaliex derri dak il-grupp partikolari ta' nies, ngħidilkom li ma nafx. Nista' nispjekula biss li l-fenomenu mhux l-ewwel darba li deher il-miġama ta' nies li jkunu qegħdin ngħidu aħna jippratikaw il-paċi. L-istess mod kif il-fenomenu jidher fuq żoni ta' konflitt attiv jew gwerer. Donna m'interessati ħafna kif niffunzjonaw aħna bħala ċiviltà. Iktar kmin jgħidilkom li hemm raġuni oħra għara naħseb li dan huwa fenomenu ta' UFO. Bil-ħafna testimonjanzi li smajt matul dawn l-aħħar xhur wasalt il-konklużjoni li s-siġġiewi partikolarment fl-inħawi tal-Girgenti huwa hotspot għal fenomeni partikolari speċjalment fejn jidħol dawl sija bħala raġġi u anke f'forma ta' ballun. Min hawn iħeġġiġkom li kull min għandu xi esperjenza s-siġġiewi jew inkella l-Girgenti ħallilna kumment jew jibgħatilna personalment l-istorja tiegħu. Saffrattant saħħit u niltaqgħu m'għandhomux.